Eċċellenza, il-preżenza tagħna hawnhekk dalgħodu tesprimi x-xewqa tagħna nagħmlek l-awguri għal din is-sena li għadna bdejna. Minkejja forsi l-iżbalji id-difetti tagħna, ma żgur li nixtiequ ngħixu l-vokazzjoni tagħna b'sens ta' responsabilità kbira, ma anke wkoll b'lealtà lejk biex nkunu kollaboraturi ġenwini miegħek fil-ħidma fid-djoċesi tagħna. U għal din l-okkażjoni xtaqt li naqsam magħkom żewġ ħsibijiet waħda Sant Ignazju li jgħid hekk. Ix-xogħol tal-ispirtu ħażin, ix-xitan, u li nisser fina dispjaċir, dwejja u problemi u joħloq ċertu nkwiet bla bżonn biex jitellifna milli nimxu l-qudiem fil-ħajja spiritwali tagħna. Bil-banda l-oħra u wkoll frott tal-ispirtu tajjeb li nisser fina kuraġġ u enerġija, konsolazzjonijiet u anke dmuħ, ispirazzjonijiet u serenità ġewwa fina u jnaqqas jew warrab id-diffikultajiet biex aħna nkun nistgħu nimxu l-qudiem fit-tajjeb. Sabiħu li nixtieq naqsam magħkom huwa tal-Papa Franġisku li din is-sena għamel fil-bidu tas-sena lill-kollaboraturi tiegħu fil-Vatikan u għallhom hekk biex ikunu ħaddiema ġenwini fi dan il-Knisja jridu nkunu bnedmin spiritwali u umani. L-ispiritualità hija x-xewqa tad-dar tas-servizz li nagħtu fil-Knisja u l-umanità hija dik li tagħmilna differenti mill-magni li la jħossu u lanqas jitħarku. Meta aħna nibdew insibuha bitqila li nibku bis-serjetà jew li nidħku mill-qalb, dawn huma żewġ sinjali li aħna nkunu bdejna triq tan-niżla u ninbidlu minn persuni umani għal xi ħaġa oħra. Għalhekk Eċċellenza, fid-dawl ta' dawn l-ħsibijiet nixtieq nesprimi l-awguri tiegħi u tal-sħabi saċerdoti għal din is-sena li ġejja biex nimpenjaw ruħna bis-serjetà u ngħixu l-vokazzjoni tagħna b'sens kbira kull lejn Alla u lejn bħala l-isqof tagħna ħalli jkollna l-okkażjoni li nresqu iktar lil-bniedem biex iduq minna Alla matul din is-sena. Propju fuq din l-aħħar tema li semma l-Vigarju xtaqt li nagħmel din ir-riflessjoni magħkom dolodu kif ser inresqu lill-bniedem, ngħidu l-bniedem jersaq ħalli idwoq il-ħniena ta' Alla. Mela għalkemm ma nistgħux ma nirrikonoxxux il-qabża kbira li saret fil-titjib tal-ħajja ta' madwarna. L-esperjenza ta' kuljum tiġdilna li minkejja kollox il-bniedem jibqa' iħabbat wiċċu ma' għadd enormi ta' limitazzjonijiet. Minkejja kollox insibu ruħna imrażnejn għaliex aħna bnedmin limitati. Fi kliem Heidegger, il-bniedem huwa essere per la morte. U din ir-riħa tal-mewt sekwejt taħbad tal-ilna imnifsejna kemm meta ngħaddu minn waqtiet tad-djufija personali, mart, tbatija fiżika, psikika, spiritwali. Kemm meta naraw il-konsenturi fir-relazzjonijiet interpersonali u fil-komunitajiet tagħna bħal fil-każ ta' żwiġijiet, tal-familji, fuq l-għand tax-xogħol, fil-parroċċej, inkluż ukoll fil-Presbiterju Djoċesan. Propju għax kont konxju minn din il-ġerħa soċjali u ekklesjali li qed nixxiddem fil-ftuħ tal-ġublew straordinarju minn qalbej ħarġet tnejida
biex matul din is-sena naħdmu fuqna nfusna u madwarna sabiex insewwu dawn ir-relazzjonijiet. Għax meta x-xibka tar-relazzjonijiet ġenwini titqatta', tikber it-tentazzjoni fil-bniedem biex jieħu permess ħalli jagħmel dak li jiġi għal idejh biex minn għalih jagħmel tajjeb għall-limitazzjonijiet tiegħu. U allura tuktor l-inġustizzja, il-korruzzjoni, is-serq, il-vjolenza, il-qerq. Dan huwa aktar il-laqqana mal-esperjenza tat-tbatija ħbib. Meta l-morsa tat-tbatija tafas sewwa, b'mod naturali il-bniedem jibda jistaqsi għaliex. U jistaqsi wkoll imma għaliex Alla jippermetti dak kollu. Il-bniedem jaħbad jinfixel kif jista' jiġġustifika il-preżenza tagħha li huwa mħabba ma' din it-tbatija. Il-kittieb Franċiż Stendhal jgħid li l-unika skuża għal Alla quddiem il-fenomenu tat-tbatija tafu x'inhi? Li Alla ma jeżistix. U Romano Guardini jgħid li fil-ġudizzju universali jipprova ma jħallix lil Alla jagħmillu l-mistoqsijiet imma hu stess jagħmel mistoqsija waħda lil Alla dwar għaliex it-tbatija fid-dinja. Meta l-bniedem jasal biex jagħmel dawn id-domandi, ikun verament mess il-qeħ tal-limitazzjonijiet tiegħu. Aktar u aktar jekk fiċ-ċkunija tiegħu il-bniedem ifettillu innizzel is-separju u hekk jaqta' il-komunikazzjoni ma' Alla. Meta nisnu dawn il-mistoqsijiet tqal tal-bniedem, nintabħu li indirettament il-bniedem jitfittex il-miserikordja u it-tenerezza tal-bnedmin imma iktar ta' Alla. U it-tweġiba li jagħti Alla mhix xi teorija jew xi filosofija, imma hi il-persuna ta' Ġesu Kristu. U Ġesu, il-ħniena ta' Alla, ħadet is-sura ta' solidarjetà inkwantu li Ġesu jerfa' fuq spallejh is-salib ta' kull bniedem li qiegħed ibati. Imma meta nqisu li Ġesu ma baqax taħt is-salib, imma għadda mill-mewt għal qawmien u hekk rebaħ l-elm ta' kull limitazzjoni umana, Ġesu isir it-tweġiba kollha tama għal dawk li huma imxekkla minn kull xorta tal-limitazzjoni. Quddiem il-bniedem li magħkus bit-tbatija jixxenna għal miserikordja ta' Alla, Kristu huwa il-wiċċ tal-miserikordja tal-Missija. Nixtieq ħafna li f'dan il-ġublew tal-ħniena ikkun mument ta' opportunità pastorali biex fil-waqt li nikkonfermaw lil dawk li huma sħaħ fil-fidej inwiesnu lil dawk li propju għax qed jgħixu fil-periferija eżistenzjali u spiritwali kważi tilfu jew abbandonaw l-fidi tagħhom isibuna qrib tagħhom. Kif jikteb il-Papa Franġisku, kemm sitwazzjonijiet ta' inċertezza u tbatija għandna fid-dinja tal-lum. Kemm ġrieħi miftuħa fil-ġisem ta' ħafna li ma għandhom iżjed leħen għax il-karba tagħhom hija mxejna u mitfija
minħabba l-indifferenzi tal-onja. F'dan il-ġublew, il-Knisja qed tkun imsejħa tfejja dawn il-ġriedi. Iddewwihom biż-żejt tal-faraġġ, tinfaxxawhom bil-ħniena u tfejjaqhom bis-solidarjetà u l-attenzjoni li jeħtieġu. Huma diversi l-inizjattivi pastorali li nistgħu nieħdu biex niltaqgħu mal-bniedem f'għad bil-limitazzjonijiet tiegħu. Imma nixtieq li bħala Presbiterju Djoċesani napprezzaw aktar is-sagrament tal-qrar. Kemm għaliex fih innifsu huwa menqa ta' miżerikordja li bil-qawwa tal-Ministeru Saċerdotali aħna biss nistgħu ngħinu lil paralitiċi ta' żmienna jieħdu r-ruħ. Kif ukoll għaliex il-konfessjonarju huwa alla portata ta' kull presbiteru, alla ta' kull wieħed minna bibtijaj. Is-sagrament tar-rikonċiljazzjoni huwa l-okkażjoni fejn kull bniedem konxju mill-limitazzjonijiet tiegħu imtaqqal bil-konsekwenzi tal-għażliet żbaljati li jkun wettaq, ferut bid-dnub tiegħu jinġibed lejn Alla li dejjem lest li jgħanqu miegħu u jaħfirlu. Propju għaliex meta jiddeċiedi li jersaq fil-konfessjonarju biex ibattal l-xkora, kif is-soltu ngħidu, il-bniedem ikun mifnej bil-misteru tal-ħażen u wisq probabbli ikun għadda minn taqbida interjuri mhux żgħira biex jiftaħ qalbu magħna mas-saċerdot. Bibtijaj aħna rridu noqogħdu ħafna attenti li ma nafru u ma nkeċċu lil ħadd. Aħna s-saċerdoti fi kliem il-Papa maħniex proprjetarji tas-sagrament, imma għaddejja fidili tal-maħfra ta' Alla. Aħna msejħin biex fil-konfessjonarju inkunu sinjal konkret tal-kontinuità tal-imħabba divina li taħfer u tifdi. Kittieb Taljan Sandro Veronesi jirrakkonta li meta kien hemm il-ġublew taż-żgħażagħ kien fiċ-ċirku Massimu fejn kien hemm il-qrar organizzat. Dan jgħid li f'dik iċ-ċirkostanza ġietu x-xewqa li jmur il-qer. Kien ilu 30 sena ma jmur il-Knisja. Jgħid minn meta għamel il-Krizma. Wara li għadet Alla u jniżżel fl-aħħar iddeċida li jersaq għall-qrar. Qabeż iċ-ċint u bida miexi li wieħed mill-konfessuri. Imma ġew wieħed minn dawk li kienu responsabbli mill-ordni u żammu għax ma kellux il-biljett, il-pass. Dan jgħidlek, così sfumò il mio rientro nel cattolicesimo. Dan f'Settembru 2009 tiktib. Nittama li mawx ħafna Veronesi. Nittama li mawx ħafna Veronesi. Ftit ilu qalbej intafset meta wieħed mill-kappillani tagħna qalli li marret persuna għandu tibkej għax marret għand saċerdot u minħabba ir-riġidità tiegħu ċaħdilha l-assoluzzjoni. Nirrikmandalkom biex hawnhekk fejn hemm il-qalb niedma li hija bilanċ għat-tannieqa ta' Alla ħanin. Ma tirrifjutaw il-maħfra li l-ħadd. Fejn tidħol il-ħniena, melius abbundare qua difficile. Huwa l-Papa nnifsu
li fil-bolla tal-indizzjoni tas-sena mqazza jindika li huwa urġenti li nerġgħu nagħtu priorità lil dan is-sagrament. Nikwota. Tant persuni qed jerġgħu jersqu lejn is-sagrament tar-rikonċiljazzjoni u fosthom għadd ta' żgħażagħ li f'din l-esperjenza qed isibu mill-ġdejn il-mixja li treġġaħħom lura għand il-mulej biex jgħixu mument qawwi ta' talb u jiskopru mill-ġdejn is-sens ta' ħajjithom. Ħanqiegħdu b'konvinzjoni mill-ġdejn fiċ-ċentru is-sagrament tar-rikonċiljazzjoni biex jagħtina li immissu bidejna il-kubur tal-ħnina. Dan ikun għal kull penitent għajn taslim ġewwieni veru. U għandi kattejf biftiegħi li fuq ix-xewqa tal-Papa nnifsu ftit ġimgħa oħra jidher li fl-10 ta' Frar f'San Pietru ser ikun hemm l-espożizzjoni tal-fdalijiet ta' żewġ konfessuri kbar, San Pio tal-Pjagi u San Leopoldo Mandiġ, bħala patruni ta' din is-sena ġubilari. Lill-Patri Leopoldo jsejħulu ikona tal-miżerikordja divina, fil-waqt li l-Patri Pio kien jgħid jekk il-konfessuri iqarru kif suppost iqarru, l-insara jkunu kif suppost għandhom ikunu. Faċli nifhmu għaliex il-Papa qed jgħidilna biex inqiegħdu b'konvinzjoni mill-ġdejn fiċ-ċentru is-sagrament tar-rikonċiljazzjoni. Din hija stedina għall-insara li għal diversi motivi ittraskuraw dan is-sagrament, imma huwa wkoll appell għalina s-saċerdoti bil-tiegħi li stajna konna aħna wkoll li bedna il-penitenti minn dan is-sagrament. U kif darba irrimarka il-Papa Benedetto XVI, ħafna nies ma jfittxewx il-konfessjonarju għax meta fettxewhom ma sabux min jisma'hom. Jekk aħna m'għandniex ħin biex noqogħdu fil-konfessjonarju, jekk lanqas ninvestu biex ikollna post xieraq għal dan is-sagrament fil-knejjes tagħna, jew mank paċenzja biex inqarru fil-konfessjonarju jew fil-kamra tal-qrar. Jekk ma nikkurawx dawk is-sinjali liturġiċi li jgħinu biex titfisser il-grazzja kbira li tingħata, ġifieri mank stola ma nilbsu, u dan qed ngħidu meta ikollna ċans nilbsu stola u xorta ma nilbsuhiex. Jekk inqarru bil-għaġla b'mod mekkaniku abitudinarju, jekk inkunu formali, legalisti, impersonali, jekk għamilna mill-qrar interrogatorju ġudizzjarju u sala tat-tortura, jekk irriduċejna l-qrar għal sessjoni ta' counseling psikoloġiku u battalnieh bis-sagralità tiegħu, jekk użajna l-qrar għal motivi barranin għas-sagrament, forsi wkoll b'xamma ta' simonija, jekk inqdejna bil-qrar bħala mezz ta' poter temporanju, dawn huma kollha fatturi li jerru il-fiduċja tal-penitent mhux biss fis-saċerdot imma wkoll fis-sagrament tal-maħfra. Huwa fatt li għal dawn l-aħħar 500 sena, ġifieri minn Trento l-hawn, il-Knisja beqgħet tiċċelebra dan is-sagrament bl-istess mod. Infatti, it-teologu Giovanni del Misier jgħid li kieku kellu jiġi fostna Kattoliku li kien jgħix fis-seklu 17
dan kien isejb diffikultà biex jaraf u jiċċelebra s-sitt sagramenti l-oħra, inkluż l-Ewkaristija. Imma mhux is-sagrament tal-penitenza. Aktar minn 50 sena ilu, fl-1963, il-Konċilju Vatikan II kien diġà fisser il-bżonn illi nikkwota ir-rejt u l-formola tal-penitenza għandhom jiġu riveduti biex jesprimu b'mod aktar ċar in-natura u l-effett tas-sagrament, Sacrosanctum Concilium. Dan ifisser li dakinhar il-padri tal-Konċilju diġà għarfu li l-prassi ta' dan is-sagrament ma kienx qiegħda twieġeb għall-eżiġenzi tal-poplu tal-Alla. Interessanti li t-talba kienet biex issir reviżjoni mhux ta' xi aspett ċerimonjali, aċċidentali, imma tal-essenza tas-sagrament. Huwa minnu illi fl-Ordo Penitenzja tal-1974 kien hemm proposti 3 forum ta' kif nistgħu niċċelebraw dan is-sagrament. Imma prattikament aħna is-saċerdoti għażilna li nibqgħu fl-ewwel forma min jaf għaliex. U dan skapitu ta' tnejn l-oħra li beqgħu ittra mejda. Il-liturġista Rinaldo Falsini josserva li min jinjora il-viżjoni triplika tas-sagrament ikun qiegħed jarmi għana awtentiku tal-fidej u tal-ħajja spiritwali u jibqa' barrani għat-tiġdejt kbir li ġab il-Konċilju. Illum nixtieq nappella biex almenu nibdew nużaw it-tieni forma jew rejt dik li nsejħula ċelebrazzjoni penitenzjali fejn ikun hemm liturġija tal-kelma, omelija, eżami ta' kuxjenza u stqarrija ġenerali b'forma litanika, il-missierna, l-qrar individwali u assoluzzjoni individwali u l-konklużjoni. Importanti bibtiegħi li nirrikonoxxu l-aspett komunitarju ta' din iċ-ċelebrazzjoni penitenzjali li mhix xi ħaġa estetika jew ċerimonjali, imma huwa maħsub biex nerġgħu niksbu lura dak li kien jeżisti fil-bidu u llum tlifnieh. Jiġifieri li l-ġemgħa ekklesjali hija l-ambjent fejn il-midneb jista' jikseb il-maħfra divina permezz tal-medjazzjoni mhux biss tas-saċerdot ordinat, imma wkoll permezz tas-saċerdozju komuni eżerċitat mill-ġemgħa bil-karità, bix-xhieda u t-talb. L-umenġenzju. Bil-privatizzazzjoni tal-qrar awrikulari tlifna kemm id-dimensjoni soċjali u ekklesjali tal-qrar tad-dnub kif ukoll id-dimensjoni komunitarja tas-sagrament tal-penitenza. Għandna bżonn ngħaddu mill-mentalità ta' inqer biex nitqarbin. Għax dan is-sagrament huwa esperjenza aktar qawwija minn sempliċi passaport biex tirċievi l-Ewkaristija. Insib interessanti il-proposta li kien għamel il-Kardinal Martini fis-snin 80 fejn ifisser li ċ-ċelebrazzjoni tal-penitenza għandu jkollha 3 waqtiet: confessio laudis, confessio peccati u confessio fidei. B'dan l-atteġġament Martini fisser li huwa biss meta jiġi konxju mill-parkiet li jkun irċieva minn Alla, confessio laudis, li l-penitent jista' jkejjel il-limitazzjonijiet tiegħu li minħabba fija ikun irrifjuta ir-relazzjoni tiegħu ma' Alla għajn ta' kull ġejt, confessio peccati. U ma jkunx jista' jinqala minn din is-sitwazzjoni tal-limiti id-dnub jekk ma jagħmilx
Att ta' fiduċja falla, konfessjon fidej. Huwa biss meta l-bniedem jiġi wiċċ imwiċċ mal-miżerikordja ta' Alla li jħobb li l-bniedem li ma jħobbux, il-midneb jaf jiġi ftiegħu u jintebaħ bil-vojt u l-kruha tal-assenza ta' Alla li huwa stess ikun keċċa minn ħajtu. Għalhekk xi teoloġi u l-Papa jinnaraħ fuq din il-linja biex jaffermaw li l-grazzja tasal għand il-midneb qabel ma dan jistqar ħtijietu jixtiequ jaraw inverżjoni tat-tappi tas-sagrament tal-qrar. Bl-istess mod kif seħħ fil-passaġġ bejn l-ewwel u t-tieni millenju. X'ifisser? Kif fil-penitenza kanonika li kellha 3 tappi stqarrija, penitenza, rikonċiljazzjoni. Aħna għaddejna għal forma aurikulari, stqarrija, rikonċiljazzjoni, penitenza. Issa, it-tappi għandhom ikunu rikonċiljazzjoni, stqarrija u penitenza. F'din il-linja nifhem il-kliem tal-Papa Franġisku fil-ferħ tal-Vanġelu meta jgħid il-fidwa li joffrilna Alla hija frott tal-ħniena tiegħu. M'hemmx azzjoni li nistgħu nagħmlu bħala bnedmin tajba kemm tajba li tista' taqalalna don hekk qoli. Alla bil-grazzja tiegħu biss jiġbidna leh biex jorbotna miegħu. Il-Knisja hija mibgħuta minn Ġesu Kristu bħala sakrament ta' salvazzjoni li joffrilna Alla. Jien konvint li din il-viżjoni tista' tħawwad in-nies biex ma ngħidx forsi anke lilna. Ma nagħtihomx tort. It-tort huwa tagħna għax huwa d-dmir tagħna li niffurmawhom. U ċ-ċelebrazzjoni tas-sagrament tal-qrar meta ssejr kif għandha ssejr bil-kalma f'ambjent dekoruż tista' tkun ukoll opportunità ta' formazzjoni. Nemmen li r-riforma fiċ-ċelebrazzjoni tas-sagrament tal-qrar taf iġġib magħha ir-riforma fil-penitent u fil-komunità ekklesjali. Din il-formazzjoni tal-kuxjenza hija urġenti, partikolarment f'din l-epoka ta' tranzizzjoni li għandha effett ukoll fir-rigward ta' ċelebrazzjoni effettiva tas-sagrament tal-qrar. L-ewwel nett qed iseħħ il-passaġġ mill-epoka ta' Knisja post-Tridentina għal Knisja tal-Konċilju Vatikan it-tieni. Din tal-aħħar għadha fluwida ħafna. Imbagħad fuq livell soċjali hemm il-passaġġ minn dak li kienet il-Kristjanità għal soċjetà lajka. Peress li llum l-unità bejn il-polis, il-familja, it-teoloġija u l-liturġija intilfet, fi żmien il-Kristjanità dan kienu ħaġa waħda. U per konsekwenza żviluppa etos pubbliku miftum mill-etos Kristjan, ninnotaw li kull ma jmur qed dejjem isejr komplikat il-kollokju bejn il-konfessur u l-penitent. Jien niftakar Sofkaw kien jgħid għalli il-ġenna fuq tzijjuh qabel ma jmur fil-konfessjonarju kien jieqaf jagħmel talba. Għax ma jafx ħajġi quddiemu. Naħseb illum irridu nagħmlu xi adorazzjoni qabel ma nidħol fil-konfessjoni għax ma tafx ħajġi quddiemek. Anke minħabba din is-sitwazzjoni qegħdin ngħixu. Inkompli nfisser. Anke minħabba nuqqas ta' formazzjoni nisranija mhux rari li f'dan il-kuntest l-istess penitent juża kejl etiku laik
U riżultat ta' dan, il-komunikazzjoni fil-qrar issejr diffiċli. Għalhekk, jekk irridu li dan is-sagrament jagħti l-frott mixtieq, huwa d-dmir tagħna l-Presbiteri ħadd esklus li ngħinu fil-bini tal-komunità Nisranija li l-perl tagħha mhuwiex xi kontenut moralistiku imma il-persuna ta' Ġesu Kristu. Anke din hija transazzjoni etika dottrinali importanti li biex nagħti ftit eżempji għenitna naraw f'dawl il-ġdejt l-etika sesswali u l-pastorali mad-divorzjati li reġgħu jiżżewġu. Mhux ħanidħol fihom dawn. Barra minn hekk, il-konfessur mhux qiegħed hemm biex jiddefendi il-liġi morali astratta, imma huwa avdat minn Kristu l-Knisja biex f'isem Alla jagħti tmellisa ħelwa lil midneb nieden u jgħinu jaqbad it-triq tal-konverżjoni u jidħol anke gradwalment fil-ħajja ta' Kristu. Il-konfessur allura intu jien ma jistax jinsa kif il-penitent qiegħed jaraf u jesperimenta il-verità morali fil-ħajja tiegħu. L-għan tiegħu bħala konfessur huwa il-ġejt preżenti u dak futur tal-penitent. Għalhekk f'ċertu ċirkustanzi il-konfessur jista' u għandu jassolvi anke jekk is-sitwazzjoni tal-penitent ex parte objekti tkun tidher inkompatibbli mal-verità morali oġġettiva. F'dan il-kuntest, il-konfessur aktar mix-xjenza morali, xjenzja moralis, għandu bżonn jikber fl-ars konfessandi imżewġa mal-ars medika u l-ars konsulendi. Aktar milli hu imħallef, il-konfessur huwa tabib, fis-sens li għandu jkollu dik il-kapaċità li ifejjaq idewwa il-miżerikordja ta' Alla billi jinfaxxa il-feriti interjuri tal-penitent u jkennu ma' Kristu li hu biss jista' jgħinu jikber fl-imħabba. Infatti, fil-prenotanda tal-Ordo Penitenzja tal-1974 jingħad li l-konfessur għandu jilqa' lill-penitent b'atteġġament ta' missier. Paterno munere fungere. Biex hekk juri lill-midneb il-qalb tal-missier u jkun jiġbaħ lil Kristu raj. L-isqof Girotti li huwa reġġent tal-penitenzjarija apostolika jikkummenta dwar il-kurat ta' ars li l-aktar ħaġa importanti fil-qrar kienet il-laqam personali ma' Ġesu f'idej u permezz tiegħu mal-missier kollu ħliena. Issa jduli ftehim tiegħi ċertu mod kif niċċelebraw, kif inqarru, kif ħanamlu dan aħna. Fil-katekizmu insibu li l-konfessur jaqdi il-ministeru tiegħu nikwota ta' Sammaritan it-tajjeb li jdew bil-ġerħat tal-missier li jistenna li ben il-ħali jerġa' lura ħalli jilqgħu fiħdanu ta' mħallef ġust li ma jħarix lejn wiċċ in-nies u jagħmel il-ħaq skont il-ġustizzja u l-ħniena. F'kelma waħda, is-saċerdot huwa sinjal u strument tal-imħabba kollha ħniena ta' Alla għal-midneb il-katekizmu. U l-Papa Franġisku ma jediex ifakkarna li bħala konfessuri aħna ministri tal-miżerikordja. Nikwota.
Il-qalb tal-konfessur hija qalb li taf tħoss. Mhux għax sentimentali jew sempliċi emotiva, imma minħabba il-ġewwieni tal-miżerikordja tal-Mulej. Dak is-saċerdot li m'għandux għall-qalbu dan il-Ministeru tal-Qrar kemm bħala ħin li jgħaddi jaqarar kif ukoll bħala spiritwalità u bħal raj li ma jafx jieħu ħsieb in-naċ li ntilfu. U bħal missier li jinsa li t-tifel li jkun inteliflu u ma jafx jistenneħ ġej lura. Imma il-ħniena hija l-qalba tal-Vanġelu. Alla jħobbna u dejjem jibqa' jħobb lill-midnien. U b'din l-imħabba jiġbdu leħ u jistiednu għal konverżjoni. Hemm bżonn noqogħdu attenti minn żewġ estremi, ir-rigorizmu u l-lassiżmu. L-qrar mhux tribunal ta' kundanna, imma esperjenza ta' maħfra u miżerikordja. U bi kliem dirett lilna saċerdoti fl-istess diskors dan qed nikkwota ommelija fil-Kardinal ta' Havana, is-sena l-oħra, il-Papa jgħid hekk. Fil-konfessjonarju jersaq iż-żgħir il-midnib. Meta jurejk il-miżerja tiegħu tajjaġġ miegħu. Tikkastigaħx. Jekk inbla dnub, itfgħu l-ewwel ġebla. Imma jekk le aħseb fid-dnubietek, ftakar li inti tista' tkun flok dak il-midnib. Anzi, tista' tinżel fil-baxx aktar minnu. Ftakar li f'dak il-waqt int għandek fidejk it-teżor tal-miżerikordja ta' Alla. Tejjewx taħfru kif jaħfer Ġesu. Biex aħna l-konfessuri ma nittradixxewx il-ministeru tagħna, tajjeb niftakru f'dak il-patrimonju kollu erf magħruf bħala praxis konfessarji. Insemmi biss ftit minn dawn ir-regoli tad-derb. Is-sagrament qiegħed għal penitent. Is-sagrament huwa meħtieġ biss meta hemm dnub gravi. Id-dnub huwa gravi biss meta huwa tali kemm oġġettivament kif ukoll suġġettivament. Hemm differenza bejn id-dnub formali u d-dnub materjali. Fejn hemm injoranza invinċibbli, żball bla ħtija, jew kuxjenza soġġettivament defendibbli dwar il-gravità oġġettiva ta' xi att jew sitwazzjoni m'hemmx kundizzjoni ta' ħtija suġġettiva gravi. Prinċipji tad-debda. Imma l-aqwa tħejjija biex inkunu konfessuri tajba nagħmluha bibtijaj jekk aħna nkunu minn dawk li jittalbu il-miżerikordja billi ninżlu arkubtejna quddiem il-konfessur u nitolbuh maħfra tad-dnubietna. Xi drabi bħal nissuspetta li aħna nafu nkunu ibsejn mal-penitent għax kapaċi inqarqu bina nfusna u ma nammettux li aħna nonqsu bħal kulħadd jekk mhux ukoll aktar minn kulħadd. Jekk aħna stess inqerru b'mod leġġer, bl-għaġla, inżejt b'mod infantili, b'mod abitudnarju, kif nista' nofri servizz aħjar bħala konfessur? Meta jien ma nġarrabx personalment il-faraġ, it-tenerezza ta' Alla, meta nqer jien,
ikun ferm diffiċli għalija nifhem x'inhu mistenni minni meta bħala konfessur nakkumpanja lil penitent jagħmel din l-esperjenza. Jekk is-saċerdot tilef is-sens ta' dnub għalih innifsu, kif jista' japprezza id-dmugħ tal-penitent niedem? Vicious primum a capita fedet. Prodoro. Feħ xwieħed jomut il-kliem tal-qaddejs Papa Ġwanni Pawlu Tieni meta waħda mill-littri li kien jikteb f'ħames ix-xirka lis-saċerdoti fil-2001 kitbilna hekk. Importanti li aħna s-saċerdoti niskopru s-sagrament tal-qrar bħala għodda fundamentali tal-qudusija tagħna. Meta aħna navviċinaw lil-ħuna fis-saċerdozju u nitolbuh l-assoluzzjoni li aħna stess nagħtu lill-insara, jienna ngħixu dik il-verità kbira u ta' konsolazzjoni li qabel ma aħna ministri, aħna membri tal-istess poplu tal-Alla. Poplu ta' persuni mifdija. Huwa sabiħ li nistqarru d-dnubiet tagħna u nħossu nieżel fuqna l-balzmu tal-miżerikordja li jagħtina s-saħħa biex nqumu u nimxu. Huwa biss dak li jagħmel l-esperjenza tat-tannieqa tal-missier li jkun jista' bħala konfessur jittrasmetti lill-oħrajn l-istess sħana tal-missier. Għadhom jgħoddu wkoll il-pariri sewja li tagħna l-istess Papa fil-Pastores Dabo Vobis. Jgħid hekk il-ħajja spiritwali u pastorali tas-saċerdot tiddependi ħafna milli jersqu spiss u bil-għaqal kollu għas-sagrament tal-penitenza. Iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija, il-Ministeru tas-Sagramenti l-oħra, il-ħeġġa pastorali, ir-relazzjoni mal-fedili, ix-xirka mal-aħwa, il-kooperazzjoni mal-isqof, il-ħajja tat-tal, fi ftit kliem il-ħajja kollha tas-saċerdot tikseb żgur ħsara jekk huwa jonqos jew minħabba traskuraġni jew minħabba xi raġuni oħra li jersa għas-sagrament tal-penitenza b'mod regolari. Imqanqal mill-fidi vera minn devozzjoni xierqa, is-saċerdot li ma jqerx dnubietu jew iqerrhom ħażin iġarrab ħsara fil-fatt li huwa saċerdot u fil-fatt li huwa msejjaħ biex jaqdi il-Ministeru tas-Saċerdot. U b'dan m'hemmx għalfejn jgħidu l-Papa tintebaħ ukoll il-komunità li tagħha hu Ministru. Tal-istess fehmu mal-Papa Franġisku meta jgħid l-isqof u s-saċerdot li ma jqerrux b'mod regolari ma' żmien jitilfu l-għaqda tagħhom ma' Kristu u jsiru tant medjokri li ma jagħmlux ġejt lill-Knisja. Aktar kemm nemmnu fil-qrar aħna għall-mixja spiritwali tagħna, aktar kemm nieħdu ħsieb li jkollna konfessur u li nagħtu l-ħejn biex nagħmlu u ngħixu fil-fond l-atti kollha tal-penitent, aktar kemm aħna stess inġorru ta' spess l-esperjenza tal-confessio laudes, confessio peccati bil-confessio fidei, aktar ser inkunu ministri autentiċi tal-miżerikordja divina. Kif ifakkarna d-direttorju għal-Ministeru tal-Ħajja Saċerdotali li aħna s-saċerdoti inqerru hija l-ewwel kundizzjoni biex nagħmlu
rivalutazzjoni pastorali ta' dan is-sagrament. Fil-qrar frekwenti il-presbiteru jitgħallem jifhem lill-oħrajn. U fuq l-eżempju tal-qaddisin jiġi imbuttat biex jerġa' jqiegħed dan is-sagrament fiċ-ċentru ta' tħassib pastorali tiegħu. Ħudi, neżortakom, ħudu bis-serjetà, użu is-sagrament tal-qrar fil-ħajja spiritwali tagħkom. Ħallu lil Alla jannaqkom miegħu. Hekk tistgħu twasslu it-tannieqa tiegħu lill-bnedmin. Il-Papa Franġisku fil-Misericordie Vultus jgħid il-konfessuri ma jsirux f'daqqa. Barra il-ħtieġa tal-formazzjoni teoloġika u hawnhekk permettuli nirrakkomandalkom b'mod partikolari il-parteċipazzjoni tagħkom fil-każ morali. Hemm ukoll il-formazzjoni tal-ħajja xjetika. Naqsam magħkom rakkomandazzjoni interessanti li sibt fil-Benedizzjonale Slav Ortodoss, lill-konfessuri jgħid hekk. Min jirċievi l-konfidenzi tal-oħrajn għandu jkun mudell tal-virtujiet kollha. Temperanti, umli, twajjeb, u jkun bniedem ta' talb biex ikun jista' jagħti kelma sapjenzjali u jikkureġi lil dawk li javviċinawh. U stess għandu isum l-erba u l-ġimgħa is-sena kollha. U mhux taċċajt. Is-sekolarizzazzjoni daħlet anke fil-qalb tagħna s-saċerdoti b'irtijiet. Kif il-nisran jirdiġi errandi jekk fija jara bniedem kwalsiasi. Ma jarax fina bnedmin ta' xieżi. Le, qed nittrattaw ħajja serja ħafna. Isum, biex dak li jipprattika ikun jista' jordnah lill-oħrajn. Altrimenti minnu dak li blaħ li ser jisemgħu meta jaraħ imħarbat u fis-sakra imbagħad jgħallem lill-oħrajn biex ma jixorbux u jgħixu ħajja ta' virtu. Fiħlerf. San Nikodemu Aggiorita jikteb hekk lill-konfessur. Għandek bżonn tfejjaq u tirbaħ il-passjonijiet tiegħek. Għax jekk tipprova tfejjaq lil ħadd ieħor qabel ma tkun fiqt int, tisimgħu jgħidlek tabib, fejjaq lilek innifsek. U jekk trid iddawwal u tgħin lill-oħrajn isiru perfetti, int stess trid tkun imdawwal perfett. U San Melezio l-konfessur jgħid kif li l-jum ma jista' qatt jira il-ħaruf. Hekk ukoll dak li huma maħkuma mill-passjonijiet ma jistgħux imexxu l-erbieħ. Eżis ħuti fis-saċerdozju. Dan kollu ħassejt li għandi naqsam magħkom biex f'dinja fejn hawn ħafna dbatija kif qedna fil-bidu. Aħna nitħeġġu u bħala ministri tal-Misericordja inkomplu nfarġu lill-oħrajn. Partikolarment billi nagħmlu ħilitna ħalli inwettqu riforma fil-prassi penitenzjali attwali. Fil-waqt li minn qalbi ngħidilkom grazzi din id-darba bħala konfessuri għal-ministeru tagħkom. Jiena konvint li Alla li wera ħniena magħna meta sejħilna għal-ministeru ser jibqa' jieqaf magħna biex aħna nkunu kanali li minnhom
il-miżerikordja tiegħu tasal għand il-bnedmin. Bħala punti prattiċi u nagħlaq nixtieq nesprimi dawn ix-xewqat. Bħas-soltu ix-xewqat jiena ngħidhom imbagħad inħalli fidejn l-Ispirtu Santu fidejkom. L-ewwel nett, nixtieq li f'din is-sena tal-miżerikordja is-saċerdoti volontarjament joffru sigħat ta' qrar. Almenu fil-knejjes parrokjali ikun hemm santwarju tal-qrar. Ġifieri kamra tal-qrar biex nifhem. Taf kemm inni ngħidha dejn? Inni 10 snin isqof. Kilba minn irid il-ġimgħa d-dieħla x'hekk. Nixtieq illi kunna santwarju tal-qrar. Biex, tielet waħda, l-qrar isir biss f'post dinjetus fejn tiġi mħarsa is-sakralità u l-konfidenzjalità. Ġifieri, di ma ktibx hawn. Imma dak il-qrar fis-sankristijaj, tajjeb, nies ġejjin u għaddejjin. Fuq il-bank fis-sankristijaj, dak mhux qrar bibdieta. Kieku nista' nagħmel divjiet. Daqshekk inħossha. Illum qed ngħidha, il-qrar isir biss f'post dinjetus fejn tiġi mħarsa is-sakralità u l-konfidenzjalità. Li fil-knejjes kollha din is-sena ikun hemm l-orarju tal-qrar ippubblikat. Għandhom dritt in-nies ikunu jafu x'ħejn il-konfessjonarju ħajkun għas-servizz. Il-ħamis, darba fil-ġimgħa nixtieq li l-knejjes parrokjali jibqgħu miftuħa sa tard u jipprovdu servizz ta' qrar. Tgħidli ma jiġi ħadd, ma jimpurtax. They also serve who stand and wait. L-uffiċċju parrokjali niftħuh, u veru, anke ma jiġi ħadd, imma niftħuh. Dan huwa aktar importanti mill-uffiċċju parrokjali. U l-ħinijiet tan-nies inbidlu, il-ħinijiet tal-qrar m'għadhomx fis-sagħtejn. Jew filgħodu. Bil-lejl. Is-sitta. Nixtieq li norganizzaw aktar iċ-ċelebrazzjoni penitenzjali komunitarja, imma bis-sens. Mhux biex inkunu għamilnija. Ħalli nirkupraw dak li semmejt fid-diskors. Flimkien ma' 3 knejjes ġubilari li għandna fid-Djoċesi, Katedral ta' Pino u l-Kunċizzjoni, nikkomunikalkom li ser nagħmel il-Knisja ta' San Ġargu bħala knisja penitenzjali. Naturalment rrid nitkellem mar-rettu ma' Don George, ħalli naraw kif tkun knisja penitenzjali għad-Djoċesi kollha kemm hi. L-aħħar waħda tlabt lis-Santa Sede biex il-Papa jaħtar lill-Patri Marcello Ghirlando jgħataw bħala missjonarju tal-ħnina. Kif jissuġġerixxi il-Papa fil-wiċċ tal-ħnina. Dan ikollu l-awtorità li jaħfer anke tnubiet riservati għas-Sede Apostolika u jkun predikatur konvinċenti tal-ħnina. Naf li t-talba qed tiġi proċessata u il-Papa għandu jiltaqa' ma' dawn il-missjonarji tal-ħniena jidher lejn fil-bidu tar-Randan. Grazzi ħafna.